Il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono u l-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Chairman Office tal-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa l-OSCE Ian Borg kienu preżenti għal summit dwar il-paċi fl-Ukrajna li sar fl-Iżvizzera. F'dan is-summit internazzjonali li għalih kien hemm preżenti rappreżentanti minn 100 pajjiż minn madwar id-dinja, il-President tenniet li Malta se żżomm il-qafas tan-newtralità u se tkompli tisħaq fuq il-bżonn tal-paċi fl-Ukrajna. Based on this conviction, I confirm my country's full backing of the objective to work towards reaching a common starting point that will lead towards the creation of a comprehensive framework for peace. It is essential. Fl-indirizz tiegħu il-Ministru Ian Borg fl-irwol ta' Chairman Office tal-OSCE saħaq dwar l-importanza tal-irwol ta' din l-organizzazzjoni li tagħti pjattaforma għad-dialogu fost is-57 membru tagħha li inkludu lill-Ukrajna u l-Russja. Il-Ministru Borg enfasizza l-esperjenza estensiva u l-odda għall-immaneġġjar tal-konflitti li għandha l-organizzazzjoni u kif dawn jistgħu jiġu adattati biex jappoġġjaw it-triq quddiem għal paċi fl-Ukrajna. Kif konna wedna, il-gwerra fl-Ukrajna hija l-priorità assoluta tal-Presidenza tagħna fl-OSCE matul din is-sena. L-OSCE li għandha fiħdana kemm lill-Federazzjoni Russa, l-aggressur u l-vittma l-Ukrajna u għal daqstant ingħaqadna ma' għexieren ta' Prim Ministri u Presidenti ta' pajjiżi minn madwar id-dinja hawnhekk fl-Iżvizzera. Bħas-summit li sar fl-Iżvizzera sar ieħor simili f'pajjiżna fl-aħħar ta' Ottubru li għadda.